Il-madun Malti imur lura lejn it-Turkija matul ir-renju tal-Imperu Ottoman u l-użu u t-teknika ittieħdet minn Spanja. Il-madun tipiku Malti huwa magħmul minn siment u kuluri differenti imħaltin flimkien u jinkludi diżinni bħal salib ta' Malta, weraq, fjuri u ornamenti oħra. Taħseb qiegħda xi jista' jsir baħar kritika u tmaqdir. Int iċċedi qatt, int ħalli ħadd jindaħallek f'moħħok għandek dejjem iżomm xi kliem tlissen dak il-from. Int uri rispett, int kellem dirett u U issa, bi pjaċiri misna nitkellmu fuq Kollessa Benedittu, Skola Sekondara Kirkop, li hija co-producer ta' dan il-festival. Wara s-suċċess ta' sena l-oħra, baw għaddejjin diversi laqat biex niżgurraw li l-festival ta' din is-sena iżomm il-livell u jekk jista' jkun nagħmluh aħjar. Ekku Nathan, imma bil-laqat biss ma jsir xejn. Kienu ħafna dawk l-allima u studenti li ħadmu minn wara l-kwinti biex seta tittella din is-serata. Sissa, semmejna diversi kollaboraturi tal-festival, ma naħseb l-nsejn l-aktar wieħed importanti. Min? Ħeqqara, iż-żgħażagħ infushom. L-organizzaturi ta' dan il-festival jemdu bisħieħ fit-talent żagħżugħ fil-fatt ma jifqux joffru l-opportunitajiet le. U għalhekk, int li forsi ġieli ħarbix xi żewġ kelmiet. U int li kapaċi toħloq melodija. Ser ikolkom opportunità interessanti immens. Imma lissa ser nħallukom ftit ieħor bil-kurżità. Martina, jini biex ngħidlek ta' kemm int libsa sabiħa l-lejla. Grazzi. Naħseb qed jipprova jiġbor ġieħu dan il-lejla. Mhux eżatt. Propjament trid ngħidlek li din il-furfiċetta tgħix kemm tittinifajni. Iva Nathan!
għamille pjaċir u tlaqli ma' qoddim għajnejna, ħallini wahdi. Ma baqa l-lines. U ħallini mill-lajns, tlaqli ma' qoddim għajnejja, ma rix narak. Ma kienx forfeċettarja. Ma jgħamilx wahda tajba dak it-tifel, dejjem irid tivvinta xi kommedja. Skużawni, senjuri. Intant, dawn huma l-4 kanzunetti li jmiss. Kull dan jieħudu bġid, kantata minn Clara Vassallo u Leon Bartolo. Stand Baħt, kantata minn Mikael Bartolo Kirkop. 20, kantata minn Martina Gallia Lofreda. Iljun, kantata minn Amber Grace Sherry.